ġewwa l-imtarfa ninsab l-imtarfa fejn ġejna naraw fil-Jum Nazzjonali tagħna, Jum Internazzjonali tan-Naħal, ġejna niltaqgħu ma' Rebecca u missiera illi pratikament qegħdin ma' naħal għalek qegħdin li bsin isna strawti. Bonġu Rebecca, kif inti? Bonġu Rassil, tajba ħafna jiena, vera kontenti hekk f'dil-ġurnata li qed napprezzaw hekk daqshekk ix-xogħol sabiħ li jagħmel Naħal Malti. U x-xogħol sabiħ tagħmel il-familja tiegħek, pratikament fuq dan ix-xogħol kemm ilkom tagħmlu dan ix-xogħol, Rebecca? Mela, aħna bdejna minn ġenerazzjonijiet, beda jiġifieri n-nannu tiegħi li għallem il-papa u l-papa għallem lili. U issa wkoll qed nagħlem in-neputi qed nagħlem in-neputi tiegħi li għandu 5 years, jiġifieri generational. Bonġu Viktor, kif inti? Bonġu, all right. Viktor, qed innarawk għaliex ftaħta din il-kaxxa nibdew minn hekk. Ovvjament trid tara x'fija hux veru. L-ewwel net nistgħu naraw wasel u n-naħal kif ikun ukoll. Mela, jekk naraw hawnhekk, naraw l-asel tissa kif qed tara hawnhekk ara. All right, mimli bl-asel. Bħalissa jkun qed jagħmel l-asel tas-saħħa. Dik ir-reġina qed nara sew? Le. Reġina tkun iktar l-isfel sewwa. Ovvjament tara tispezzjona hu xi kollu bżonn dejjem. Normalment il-fuq bħalma qed tara jkun hemm l-asel u l-isfel ikun hemm il-bejta iktar. U hawnhekk tibda tara l-naħal ħajfa qasu daw l-affarijiet il-bajt u il-bejta tkun ikkonċentrata l-isfel u dejjem l-asel jaħżnu jitellaw fuq. Issa l-asel kif toħorġu minnha dik jiġifieri? L-asel kull ma tagħmel tneħħilu s-siġilli jkollu għax hu jissiġillax jillestih. Bil-wax u xek. Eżatt, bil-wax u l-propolis. Tneħħilu dik il-lejer tagħmlu fl-iżmarratur jew ħani extractor mal-kelma Maltija żmarratur bicentrifuge. X'in idur l-asel joħroġ waħdu minn ġastels, ġifieri m'hemm l-ebda affarijiet tal-idejn ngħidu aħna m'hemmx ma tużax mekkinarji speċjali lanqas. Kemm jekk tagħmel da xogħol inti, Viktor? Jiena minn dejjem jiena missieri kellu n-naħal. Nan nitkellem in-naħal u t-sijiet, ġifieri aħna minn razza li dejjem ġejjin mill-apikoltura. Issa dan naħalek tipo ġifieri dan jibqa' ġenerazzjoni għall-oħra jew iġġibu biex imkien ieħor. Eżatt, aħna nibridjaw id-naħal, issa Rebecca ovvjament qed tieħu over u ġifieri aħna minn dejjem konna nibridjaw in-naħal Malti. Ġifieri, biss in-naħal għadda minn ħafna fażijiet matul iż-żminijiet minn Mart, minn kien hawn ċertu Mart li kważi erdu allura ġew introdotti ħafna naħal minn barra wkoll biex kien dak iż-żmien kienu jgħinu l-agrikoltura tibqa' għaddejja. Mela, in-naħal pratikament kaxxa bħal dinek kemm ittik għasel u kemm tagħmlu għasel fis-sena, eċċetera. Mela, għasel ma tikkwantifikax daqshekk imħabba li huwa xi ħaġa tan-natura. Ġifieri skont ma tagħtik in-natura jagħtiku. Snin kollha differenti ma tiġi l-ebda sena bħal l-oħra. Skont x'jagħmel x'jiġri fl-ambjent, dawn hija xi ħaġa relatata ħafna mal-ambjent. Ġifieri ma tistax tikkwantifika. Biss jiġifieri ġieli jkollkom snin illi ma jkollkomx pereżempju ma jkollkom ftit li xejn. Ikollok inqas żgur. Huma affarijiet biss imbagħad jidħlu l-istaġuni, pereżempju jaf jiġik staġun tar-rebbija batut u staġun tas-satar iktar tajjeb, jew bil-kontra, jew tal-ħarifa jkun tajjeb. Qed tifhimni mhix dejjem l-istess, skont eżatt ovvjament x'jagħmel it-temp. Mela qed narak bidejk mikxufa. Dik vera li jekk ma jnikżux inti l-owner tagħhom? Le, n-naħal m'għandux owner fil-verità bħalma qed tara dejjem miftuħ lejlu nar mhix bħal xi annimal li ħażhommu fil-gaġġa jew hekk għalkemm għandu din bħala protection biss fejn jibni l-bejta mill-elementi. Imma n-naħal huwa xi ħaġa li fil-verità jekk irid jitlaq, jekk irid jiġi, m'għandux sit, mhix bħal kelb. Jekk jien nagħmel żball naqla x-xewka xorta.
Tifimni ġifiri normali, u maħna ovvjament kun imdorri id-dek dajem ġanna ħalu għek u tkun taf teħħendilja u kollu. ħaġa Rebecca, xtaqsejti qabel ma tħallna. Rebecca, il-fwieħa, vera, jina kemm minn qalli li anke jekk tinħasel per eżempju b'xi shampoo li jkun fih il-ħata perfume il-naħal durali aktar, vera jew le? Iva, fil-fatt il-naħal ħobbis l-affarijiet naturali. Meta jiġu għal pollution, fwieħa, dawn l-affarijiet idejquh. Anke eżempju l-kulur iswed idejqu. Allura aħna fil-fatt il-biswit tagħna huma sofor bojot bħal fjuri. Importanti jekk innaħal iħobb l-affarijiet biss li huma naturali, dawn l-affarijiet jirvillaw u jisu hemmhekk jattakka iktar imbagħad. Fil-fatt, Rebecca qed nitħaqax jiena nagħmel l-anteprima l-ewwel ħaġa li għamlet hawnhekk libes is-suit, però jien m'għandix boots u qiegħed liebes trainers u kalzetti suwed, u l-ewwel ħaġa li għamel waqt li qed ngħid li qiegħed fl-ispazju hija gidbitni u għandi saqajja tgħid tinkisni bħalissa. Però inti koħat għajd li aktar tard illi dawn hemm huwa tajjeb għas-saħħa li ma tkunx allerġiku għalih, però dik ħan nitkellmu fil-parti li jmiss. Viktor, meta qegħdin naraw, intom ikolkom ir-Reġina, tajjeb il-famuża Reġina. Ir-Reġina, meta tmut, biżżan kull darba naħsibha dieħla ġewwa. Meta jkun tajjeb u r-Reġina tmut, dik xiġri? L-ewwel nett in-naħal ħajprova jagħmel reġina oħra dejjem. U normalment fin-natura tiegħu jipprova jibdilha qabel ma tmut. X'inhi tibda tixjieħ ġiġa jkun qed jaħseb huwa proċess naturali. Barra minn hekk imma tista' tmut b'aksident ukoll. Jiġri xi ħaġa jew jidur jipproteġiha u joqtolha bisħana jew inti wittalla l-frame jista' tkun qed iddurlek mal-frame u tintlaqat. Imma ovvjament aħna nibridjaw in-naħal, nibridjaw ftit li xejn hawn min jagħmilha din il-ħaġa għax il-breeding program huwa xi ħaġa kbira ħafna. U ovvjament fl-istess ħin tkun qed tisselektja wkoll in-naħal li tkun tixtieq. Issa, l-ikbar challenges li għandkom intom x'inhuma? In-natura u t-tibdil fil-klima li anka u sar x'kien jiġu l-istaġuni mhix dejjem ikun konformi magħhom imħabba t-tibdil li jkun hemm. Ġifieri dik l-iktar waħda naħseb u mbagħad il-mart in-naħal jgħaddi minn ċertu fażijiet u l-varroa speċjalment li tkiddu ħafna jekk ma toqgħodx attent u il-mart. Ġieli narawkom tużaw dak jisu tad-duħan fuq, dak għaliex tużawh? Fuq ma katur xejn. Il-kelma Malti manfaħ sewwa tonfoħlu ftit u ħajxemm ir-riħa tad-duħan u jaħseb li ħataqbadlu tikkalma ftit. Moħħu jmur biex jipproteġi l-bejta biex jieħu l-għasel, qed tifhimni, tikkalma dik il-ftit taljena naqra minn fuq hekk biss. Sakemm inti tiċċekkja il-kaxxa. Viktor, Rebecca